Il-President tal-Partit Laburista Daniel Micallef ma kienx lest jikkundanna lis-Segretarju Parlamentari Clayton Bartolo u lill-Membru Parlamentari Laburista Ian Castaldi Paris li ftit tal-jimilu nesew 7,000 persuna li bħalissa qed ibatu minħabba l-problema tal-qatt. L-aħħar ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ippubblikati l-ġimgħa li għaddiet u rew kif f'April li għadda kien hemm 10,816 persuna bla xogħol. Madankollu, meta mistoqsija dwar dan fil-bidu ta' din il-ġimgħa, Clayton Bartolo u Ian Castaldi Paris għamlu referenza biss għall-4,000 persuna li qed jirreġistraw. U wara din il-falsa sikka li għamlu sħabu, il-President tal-Partit Laburista der evidentement skomdu. In-nies li qed iżegwuna tajjeb li huma ħaddiema li huma familji li jridu morru jeqgħu xieklu għal uliedhom għal kumplament tal-familja naħseb ma jieħdux pjaċir jarawna nibbattibekaw fuq il-figuri ta' qatt u mhux qatt. Mistoqsi mill-ġdid la darba ma kienx ċar fl-ewwel tweġiba għalilna biss li diġà weġibna. Imma għaliex is-Segretarju Parlamentari fost żewġ kelliema li kienu 3 ijiem ilu m'għamlux referenza l 7,000 persuna, però ċifra titla' kważi 11,000. Weġibtlek id-domanda. Minnaħa tagħha l-kap tad-delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew Miriam Dalli kellha tammetti li l-mexxej politiku tagħha Robert Abela mhux kapaċi jikkonvinċi fil-fora Ewropej dwar l-isfidi li pajjiżna qed jiffaċċja kawża tal-immigrazzjoni irregolari. Fil-fatt domanda ta' ġurnalist ieħor waslet lil Miriam Dalli biex tikkonferma li l-problema għan nuqqas ta' soluzzjoni mill-istituzzjonijiet Ewropej tinsab fil-fora fejn ikun hemm preżenti l-Prim Ministri. U allura, fisem pajjiżna, il-mexxej Laburista Robert Abela. Iżda hawn ipprovat tiskurja punti politiċi billi attakkat lill-Partit Popolari Ewropew. Il-problema tinsab fil-Prim Ministri ta' pajjiżi differenti. Uħud minnhom fil-familja tal-IPP stess li fihom hemm il-Partit Nazzjonalista. Sa dan it-tant mistoqsija minn Net News dwar id-dikjarazzjoni tal-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna li qabbel l-għajnuna ta' biljun euro għal pajjiżna kontra l-isfidi li ġabet magħha l-pandemija tal-coronavirus ma' bajtra tax-xewk, Miriam Dalli wkoll esprimiet it-tħassib tagħha. Taħseb li bajtra tax-xewk int ukoll? Ta' realtà. Dan kollu għaskonti parti mill-fondi se jingħataw forma ta' selvantaġġuż, flus li nistgħu ngawdu minnhom għax pajjiżna u membru fl-Unjoni Ewropea.